Dak kien żmien meta konna rajes nieħdu pjaċir, imma issa mindu żawwiġna aħna dejjem bitger. Jina għatlek biex ma toħodnix, jini missek ma żewwiġtnix. Xrajt lek il-post, xrajt mara, kuken laqwa, kwalità, xrajt lek il-fridġ u television, għax inti tħobba il-kumdità. U issa biex ma ngħidx l-indvili, il-karozza tixtrili. Tridni lek il-karozza biex aktar tamel il-bravuri, jina xol nade umbati u inti laba ta' senjuri. Ġew il-flus għalek qegħdin u mhux biex iżommu min fadlin. Jien m'għandix flus infadla għax int minn xejn ma toqgħod lura, lanqas l-art ma tixtieq taħseb għax kelli nġiblek is-siftura. Is-seftura ta' xtafa u mhux għax inti tħobb l-indafa. Dejjem paċ ma ta' ma ġembek, dejjem is-sefs fil-widnej, u mbagħad jien niġi biex nikol, tgħidli għadni ħjar ċejn. Ma sajjartu mhux sanali, is-salarju kollu spiċċali. Id-dardi inkallata min fuq s'isfel bil-ħmiġ mimlija, jekk inġbajt tila għax jiena bħalek insib mija. Mela tridni fil-witnej għax jien bħalek insibni tej. La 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 la